Waqt laqa pubblika tal-Moviment Iva fil-Ħamrun, is-Sinjura Michelle Muscat Mart il-Mexxej Laburista qalet li nhar is-Sibt bil-vot tagħha ser tkun qed tgħin lill-proxmu. Jiena meta nħares madwari u nara n-nies ibatu, il-kuxjenza tiegħi tgħidli għejnhom. U għalhekk bil-vot tiegħi fit-28 ta' Ġunju ta' Mejju jiena se nkun qed ngħin lill-proxmu tiegħi. Tkellmet favur il-bżonn ta' leġiżlazzjoni li tieħu ħsieb il-minoranzi. Hekk qed ngħidu fid-divorzju għandna bżonn ikollna leġiżlazzjoni li ċertu minoranza tieħu ħsiebha. Michelle Muscat esprimiet id-diżappunt tagħha għall-ittra li rċevew in-nisa Maltin kontra d-divorzju. Qalet li temmel li n-nisa kienu dejjem fuq quddiem biex iġibu l-bidliet fis-soċjetà. Fl-istess laqa, Deborah Schembri, chairperson tal-Moviment Iva, qalet li l-mistoqsija referendarja tpoġġi pis morali fuq il-parlamentari. Dan għaliex ma jistgħux ibidlu dak li hemm fil-mistoqsija li għalija ser jivvota l-poplu. Jien naħseb illi min jgħid li għad-divorzju u iva l-liġi tal-koabitazzjoni ikun qed jagħmel żball. Għaliex liġi tal-koabitazzjoni mingħajr liġi tad-divorzju lil minu separat ma tipproteġihx. Ara met inti jkollok liġi ta' koabitazzjoni wara li tagħmel liġi ta' divorzju. In-nies separati huma protetti anke meta jikkoabitaw. Din hija liġi ġusta għal min għaddej mis-separazzjoni bħalissa u taħseb ukoll f'dawk li l-qudiem ikollhom bżonn dan id-dritt ċivili. Bid-divorzju, it-tfal mhux ser ibatu aktar milli diġà qed ibatu issa bis-separazzjoni. Bil-forsi li jkunu tfal żgħar aħna biex intedu maġġawhom. Mela qed ninsow li hemm separazzjonijiet fejn ikunu kbar, teenagers, ikunu iżjed fl-età ta' 20-30, jistgħu jkunu miż-żewġin u huma għandhom it-tfal, il-dawk insejnihom Alla jbierek, daw ukoll weġġaw, u wkoll jiddejqu jekk jaraw il-ommhom u l-missierhom jew il-ommhom poġġuta jew l-missierhom poġġut, jieħdu pjaċir kieku jarawhom f'għaqda ta' żwieġ. Bordiri żgur dik iħossu iżjed stabilità.